Il-makramè huwa sena bbażata fuq l-oqidi, b'ismijiet partikolari għall-oqgħod u l-għodda differenti li jintużaw. Għal Dabuġija ltaqgħet magħna sabiex tarrafna b'xi kelmiet marbuta ma' din is-sena. Il-makramè hija s-sena li fl-antik konna ngħidu l-sena tal-irġiel jew inkella s-sena tas-sajjieda. Il-kelma makramè hija qisha tip ta' qarbija sena l-isem ġie anke minn żmien l-Arab meta kienu hawnhekk f'Malta. L-oqidi li nużaw huma differenti milli nużaw fl-insejġ, imma mbagħad huma l-istess oqidi kważi li aħna nużaw biex inżejnu t-tapiti jew ix-xugamani fl-antik kienu jkun hemm oqidi differenti sa nurjew waqt ix-xogħol. Pereżempju, anke id-dvalji tal-artal, tal-knejjes, anke kien ikun hemm il-biċċa t'isfel tal-assisejn, il-biċċa t'isfel minflok kienet tkun bil-bizzilla kienet tkun maħduma bil-makramè. Fil-xogħol tal-makramè ma nużawx għodda ħafna, sempliċement nużaw labra żgħira li anke l-istess li juża s-sajjied biex dan jagħmel ġbiek tas-sajjieda jew inkella anke tan-nassaba. Intilfu ħafna dawn fil-fatina nagħllem is-sena tal-makramè u jiena qiegħda nuża ismijiet għalija, pereżempju x'inhu jkunu jaħdmu il-kandivo li ngħidulu isem li ħataraw ix-xogħol tiegħu jiena il-mamma ngħidulhom qegħdin tmexxu bil-mamma jew il-ġerrejja biex huma jindunaw li ma ħajta jridu jużaw. Issa pereżempju biex inti tagħmel il-flat note li aħna ngħidula l-oqda ċatta, jiena nuża wkoll hemmhekk il-ġerrejja jew inkella t-tfal ngħidulhom biex huma jindunaw li t-tfal iridu jkunu dejjem l-isfel u l-mamma hija tiġribija. Waqt li taraw ix-xogħol ħadd indunaw din id-differenza. Allura bdejt nuża kliem adattati għalija kemm meta nagħllem it-tfal u anke l-anzjani. Issa, l-oqidi li kienna nużaw ukoll għall-insejb konna nużaw ħafna l-makramè għalhekk jgħidu l-sena tal-irġiel għaliex kienu jagħmlu l-quddiem tal-barżakka tal-kaċċa. Minn sena l-oħra kienu jagħmlu disinni differenti biex iżanżnu u juru id-disin li huma kapaċi jagħmlu. Jien hawnhekk qiegħda naħdem l-oqda sempliċi, l-oqda li żiet waħda ħafifa, imma din il-ħajta l-ħamra lilhom ngħidulhom li hija l-mamma jew il-ġerrejja għax fuqha qed naħdem. Issa meta jien irid nagħmel il-punt aħmar kif qegħdin taraw, jiena dawn il-ħjut t'isfel ngħidulhom li huma tfal. Allura it-tfal dejjem iduru wara l-mamma biex huma jifhmu iżjed x'jiena nagħmel. Ħanagħmel punt differenti kif qed jinħadem l-aħmar li mbagħad ngħid xorta il-mamma qed iddur ma' tfal, it-tfal iduru mal-mamma. Il-oqda hija l-istess oqda imma differenti biex tiġi ħamra. Issa ħandawwar il-ħamra mal-bajda. Ħanurikom l-oqda issa, l-oqda li ngħidula l-oqda ċatta. Biex nagħmel l-oqda ċatta ħanagħmel forma ta' P. Il-ħamra ħanuża minn naħa l-oħra rrid insallab dik hija l-flat note, għandek waħda bajda u l-oħra ħamra. Issa ħanagħmel l-oqda l-oħra li bl-Ingliż ngħidula twist u jiena ngħidilha tal-barma. L-istess oqda fuq u minn taħt u nsallab imma l-oqda tal-barma issejr dejjem l-istess naħa l-P. Lilhom biex infehmu mara jekk tħarsu hawnhekk tiġi forma ta' P. Il-bajda ntallaħħa minn fuq u tgħaddi għan-naħa l-oħra. Bil-makramè da żmien nagħmlu ħafna affarijiet li jintużaw, nagħmlu keychains, nagħmlu basktijiet, nagħmlu affarijiet li aħna nżejnu d-dar ħatarawhom mdendlejn,
namlu anka l-lidna ta' żwiemel jew inkella anka ċingal klieb li huma jkunu maħdumejn bil-kotin, bil-qoton, ħalli dawn ikunu rotob u jkunu komdi għal mal-annimal u anka biex tużom. Bħalissa għaw qegħdin jerġgħu iqumu daqsxejn fl-iskejjer fl-Emkast li żiet li qegħdin nerġgħu nibdew nippruvaw inqajmu dan l-affarijiet, għandna bżonn li nerġgħu nqajmu nużawhom ma' tfal. Jiena li kieku nissuġġerixxi ħafna li fis-sajf dawn is-snajja jiġu magħlima lit-tfal minn kull età, minn 3 snin il fuq, għax jibdew jaħdmuhom biex dawn l-allima li għadna nagħmlu dawn is-snajja innadduhom lit-tfal għax qabel kienu jarawhom fid-djar. Imma llum m'għadna naraw xejn isiru la fid-djar u laqas fit-triq. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.